Il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir flimkien ma' Project Green ħabbar l-estensjoni tal-Park tal-Familja f'Benajsa f'Birzebbuġa permezz ta' sejħa l-offerti għal xogħlijiet li se jirrestawra żona bis-swit li attwalment ma tintużax u tiġi trasformata fi spazju ieħor miftuħ għall-komunità. Fi żmien gvernijiet preċedenti ż-żona kollha fejn hemm il-park illum kienet tintuża biss biex jinżammu fiha l-containers. Iżda permezz ta' Project Green inbidlet f'żona ħadra għall-familji u t-turisti minn Marzu tas-sena l-oħra. Issa l-estensjoni ta' madwar 7,000 metru kwadru se twassal tħawwil ta' madwar 150 siġra oħra u pavimentar ġdid, waqt li se jiġu inklużi faċilitajiet sanitarji u kamra tas-sigurtà. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru responsabbli Mirjam Dalli qalet li hu ta' sodisfazzjon li tara dan il-park trasformat għal post akbar b'faċilitajiet li jkunu jistgħu jitgawdew minn kulħadd. Gost nara li biċ-ċart li taħt amministrazzjonijiet preċedenti kienet immirata biex fiha jkun hawn storage tal-containers. Illum il-ġurnata mhux tal-li bdilnija f'park tal-li qegħdin naraw li tiġi estiża ferm aktar ħalli toffri aktar faċilitajiet lill-familji u lil dawk kollha li jkunu qegħdin iżuru din iż-żona. Fil-preżenza wkoll ta' rappreżentanti tal-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa, il-Perit Beverly Costa, Chief Operations Officer ta' Project Green, spjegat iżjed dwar dak li se jkun qed jinvolvi dan il-proġett. Nkunu qegħdin nintroduċu playscapes għaleta daqsxejn żgħira kif ukoll ħanħawlu madwar 150 siġra indiġena u żewġ focal trees li ħajatu sens ta' kulur. Ma dan il-proposta wkoll ħankunu qegħdin nagħmlu amenity block li ħajkollu security u storeroom kif ukoll public convenience. Il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir permezz tal-entitajiet fih danu diġà rriġenera numru ta' spazji miftuħa, tisbieħ ta' ġonna pubbliċi u dog parks ġodda f'diversi lokalitajiet madwar pajjiżna. Dan fil-waqt li għaddejjin it-tħejjiet fuq proġetti ta' tħaddir f'lokalitajiet oħrajn, inkluż Santa Luċija, il-Mellieħa, Ħallija, Ħalluqa u Ħallkirkop.